Il-Ministru għall-Artijiet u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali, Stefan Zrinzot Soppardi, saħaq li 60% tal-230 miżura mħabbrin fil-budget tas-sena d-dieħla jindirizzaw proposti mill-Manifest Elettorali tal-Partit Laburista Malta Flimkien. Dan saħqu waqt li fil-Parlament ġew dibattuti l-estimi finanzjarji għad-Dekasteru li hu responsabbli minnu. Ninsab informat u anka minn dak illi kont qed insegwi illi hemm 100 proposta, 100 miżura f'dan il-budget illi tindirizza 100 proposta mill-manifest elettorali fil-waqt li hemm 36 oħra illi qegħdin parzjalment jiġu indirizzati bħala parti minn dan il-proċess ta' twettiq tal-programm elettorali. U allura, Sur President, ma stajtx ma nissottolinjax illi dan huwa budget illi mhux biss qiegħed imexxi l quddiem l-aġenda ta' dan il-Gvern lejn pajjiż ta' kwalità, imma wkoll huwa budget li bil-fatti, bil-miżuri tiegħu qiegħed ukoll iwettaq dak illi wedna qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali illi għaddiet. Matul id-diskors tiegħu, il-Ministru Soppardi enfasizza li l-proċess tad-diġitalizzazzjoni fil-proċessi tal-Awtorità tal-Artijiet hu kruċjali biex din iżid l-effiċjenza tagħha. Bħalissa, diġà ġew skenjati 46,000 fajl jew kważi terz mill-150,000 fajl li hemm għal dan il-proċess. Il-Ministru semma kif matul din is-sena saru bosta devoluzzjonijiet kemm lil kunsilli lokali bħal fil-każ ta' Birżebbuġa u San Pawl il-Baħar biex dawn jibnu faċilitajiet għall-użu tal-komunitajiet tagħhom kif ukoll il-bosta qdiet lokali, inkluż 17 il-kuntratt ma' Sport Malta għal proprjetajiet li se jgħaddu f'idejn organizzazzjonijiet sportivi kif ukoll devoluzzjonijiet lill aġenzija Support għal proġetti soċjali tagħha. Brabta mal-Kunsilli, Zrinzot Soppardi żied jgħid li l-Gvern kompla jgħinhom permezz ta' capping fil-kera ta' mhux aktar minn 500 euro biex ikunu f'pożizzjoni li jħaddmu aħjar binijiet li jakkwistaw mingħand l-Istat. Ġie notat ukoll li matul is-sena d-dieħla, il-Gvern se jwessa l-iskemi li hemm biex l-agrikoltura tingħata s-sostenn meħtieġ kif ukoll se jitwessaw skemi dwar il-fidi ta' ċnus.